Għandek bejn 18 u 30 sena? Interessat fil-politika u taħseb li tista' tikkontribwixxi biex nibnu soċjetà aktar ġusta? Nisidnuk biex tkun parti minn proġett ġdid HopeGen. Se nkunu qegħdin niddiskutu, nirriflettu u nieħdu azzjoni biex nippromovu ċittadinanza attiva u responsabbli. L-iskop li ninvestu f'din il-ġenerazzjoni mimlija b'tama l-futur aħjar, b'valuri ispirati mit-tagħlim soċjali tal-Knisja Kattolika. Nixtiequ nibnu komunità ta' nies li josservaw, jisimgħu u jagħmlu ħina dialogu li jwassal għal azzjoni sinifikanti. Se niltaqgħu darba fix-xahar bejn frar tal-2024 u jannar tal-2025. Hu l-opportunità li tisma' xi minn nies attivi fis-soċjetà kif ukoll workshops u weekend mimli attivitajiet. Jekk tixtieq tipparteċipa f'diskussjonijiet dwar it-tama f'Malta, Jew tixtieq tkun taf kif tista' taffaċċja sfidi ta' ġustizzja soċjali u ħarsien tal-ambjent, mela dan il-proġett huwa għalik. għal aktar informazzjoni idħol fuq hopegen.church.mt.